Il-ġurnal Taljan Il-Folio svela li Roberta Metsola kienet se taħtar lir-raġel ta' oħta bħala Chief of Staff tal-Kabinett tal-President tal-Parlament Ewropew. Saħansitra kien kelliem mal Roberta Metsola li kkonferma dan u ddefenda din il-ħatra. Iżda din il-ħatra żiedet ma' deċiżjonijiet dubjużi oħra li ħadet fil-ftit xhur kemm ilha fil-kariga. Deċiżjonijiet li fi Brussell qed iqajmu mistoqsijiet kbar b'din tal-aħħar spiċċat anke rrapportata għand l-Ombudsman Ewropew u kritikata minn membri tal-Parlament Ewropew sakemm imbagħad kellha ċċedija. Il-Folio li hija sit influenti ħafna fejn jidħlu aħbarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Unjoni Ewropea, irrapporta kif wara skandlu li jeżżes l-istituzzjonijiet Ewropej bħala Qatargate, Metsola għażlet wieħed minn ta' ġewwa. Dan għall-kariga b'salarju ta' bejn 15 u 20,000 euro fix-xahar. Fir-rapport intqal ċaru tont li dik li se tkun l-ewwel deċiżjoni tagħha tal-2023 qed tirriskja li tagħti daqqa lill-kredibilità tal-Parlament Ewropew. Il-Folio qal li wara Qatargate, Metsola wedet riformi mifruxa kontra l-korruzzjoni, il-konflitti ta' interess u l-klijenteliżmu. Iżda l-ewwel deċiżjoni tagħha s-sena d-dieħla tibni fuq deċiżjoni oħra li saħansitra kienet ikkundannata minn Transparency International. Dan minħabba li biex setet tippjana li taħtar lil Matthew Tabone Chief of Staff, Metsola ħatret lill-ex Chief of Staff Alessandro Chiocchetti bħala Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew b'mod xejn trasparenti u li ġie kundannat. Fost dawk li appoġġjawha biex tagħmel dan kien hemm l-ex Viċi President tal-Parlament Ewropew Eva Kaili li issa hija mixlija b'korruzzjoni. Il-ħatra tal-raġel toħta f'din il-kariga kienet diġà kisbet kundanna ta' qdiet li jaħdmu fil-qasam tal-governanza tajba, fosthom The Good Lobby. Il-professur Alberto Alemanno qal li Metsola qed tuża l-poter biex tippremja l-fidili tagħha. L-irwol ta' Chief of Staff tal-President tal-Parlament Ewropew ifisser li fisem il-President iżomm kuntatt mal-Presidenti tal-Gruppi u l-amministrazzjoni tal-istituzzjonijiet oħrajn. Tradizzjonalment għal dan l-irwol dejjem jintgħażel bniedem b'esperjenza bħala burokratiku tal-Unjoni Ewropea jew tal-inqas b'esperjenza fil-gruppi politiċi. Iżda Metsola marret lil mill-prassi bil-pjan li tingariga lil min jiġi minnha. Tabone huwa miżżewweġ lill-oħt iż-żgħira ta' Metsola, Liza Tedesco Trickas. Biex jiddefendi din il-ħatra, il-kelliem ta' Metsola qal li Metsola kienet tippreferi li oħta żewġet xi ħadd li mhux fil-politika, iżda m'għandix kontroll dwar min jinnamra ma' min u temmen li l-persuna għandha tħobb lil min tixtieq tħobb. Il-kelliem ta' Metsola qal ukoll li din hija position of trust. Wara li nkixef il-pjan tagħha Roberta Metsola ħabbret il-ħatra ta' persuna differenti f'dan l-irwol. Fil-fatt Metsola kellha twettaq irtirata u permezz tal-istess kelliem ħabbret li Metsola se taħtar l-Ispanjola Letizia Zuleta de Reales Ansaldo f'dan l-irwol. Dan bittama li ma tidħolx f'kontroversji oħra li tibqa' tikber wara dik ta' Chiocchetti u l-lukanda li trid tixxi fi Strasberg għall-Parlament Ewropew. Fl-aħħar ġimgħat kienu diversi persuni awtorevoli li kitbu kif l-iskandlu Qatargate huwa riżultat ta' kultura ta' impunità li qed tirrenja fil-Parlament Ewropew b'messaġġi ħżiena kontra trasparenza li ilhom jintbagħtu snin.